Miżuri li ħal-Gvern fl-aħħar 3 snin huma konformi mal-wedi li għamel qabel l-elezzjoni ġenerali u r-riżultat tagħhom huwa wieħed li qed iħalli effett pożittiv fuq il-poplu Malti u Awċi. Stqarr dan l-opinjonista Godfrey Grima meta mitlub jikkummenta mill-programm Dissett. Pożittivi ħafna. U li minnhom igawdu ħafna nies, m'hemmx tajt. L-eks Ministru u opinjonista Michael Falzon innota s-suċċessi fil-qasam tal-ekonomija u d-disciplina fiskali. Stqarr li l-Gvern neħħa kull dubju li se teżista qabel l-elezzjoni ġenerali dwar jekk hux kapaċi jmexxi l-ekonomija. Meta tara l-Gvern kien hemm ħafna nies qed jibżgħu li ħadd tbiddel ir-rotta ekonomika tal-pajjiż, fil-fatt tal-Gvern żamm bejn wieħed u ieħor ir-rotta ekonomika li kien hemm qabel u anki l-prinċipji fiskali, il-mod kif jiġbor il-flus. U fil-fatt anzi arja ġdida l-ekonomija. U fil-fatt l-ekonomija hija l-iktar parti li irnexxa dan il-Gvern u ngħidu hekk għal ħafna li kienu kontra l-Labour Party kien a pleasant surprise. Riżultat tal-ekonomija b'saħħitha setgħu jittieħdu diversi miżuri. L-opinjonista Godfrey Grima fisser bħala impressjonanti n-numru ta' miżuri li implementa l-Gvern f'dawn l-ewwel 36 xahar. Il-lista ta' affarijiet li għamel għal ġid komuni dal-Gvern f'daw l-aħħar 3 snin huma lista impressjonanti u li bil-fors gawdaw ħafna nies minnha.